Karl, minn fejn ġi propja dan il-proġett, għaliex sena wara il-qtil ta' Defni, meta l-attivisti kienu qed imorru kuljum quddiem il-qrati Maltin u jpoġġu x-xemat u l-fjuri u r-ritratti tagħha. U kuljum l-awtoritajiet kienu qed ineħħuhom sewwa u nerġgħu Ordni tal-Ministru Owen Bonnici, ħalli nsemmu n-nies. Eżatt, ġifieri din bdiet isseħħ ta' kuljum. PEN International ħassew il-bżonn li allura jagħmlu monument li ma jitneħħiex. Jagħmlu monument li jibqa' dejjem, li ħadd ma jista' jiċċensurah, ħadd ma jista' jiġi u jiddikjara le hawnhekk ma jistgħux ikun hawn fjuri jew le hawnhekk ma jistax ikun hawn xemat. Sewwa. U minn hemm ħarġet dissejħa l-poeti barranin issa anke nsemmu xi ftit minnhom li hemm f'dan il-mafkar f'dan il-ktieb. U tellawhom online. Sewwa ma dik kienet l-ewwel ħaġa li deret, l-ewwel versi li deru bħala mafkar li vera jistgħu jibqgħu hemm ħadd ma jista' jikkanċellhom, ineħħihom.